Il-kantiku ta' Zakkarija il-Benediktus. Birek il-mulej Alla ta' Izrael għal ġiżur jifdi il-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kienu jiet fil-modi b'fom il-profeti għad-disin tiegħu biex jsalvana mill-edewa tagħna u mill-dejn dawk kollha li joboduna. Bekk jurħinina u misrijietna u jiftakar fil-patt għaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jagħtina li meħnusin minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejlu triqatu, biex tarraf fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' tnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-għoli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fi triq taslim.